Ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea jgħid li sal-2013 l-Air Malta ser iċċedi slots f'disa destinazzjonijiet differenti. Il-kelliem ewlieni laburista l-Air Malta u t-Turizmu Gavin Gulija qal li l-gvern kien xi ħadd rapport li dar fuq it-Times il-ħadd li għadda. Li ma rapport kien żvela l-ewwel darba li ser jinqataw slots su rotot importanti u ta' profitt tal-Malta. U l-Air Malta saħansitra kienet qalet li l-beħ ta' slots lanqas huma msemmija fil-pjanta ristrutturar tal-Kummissjoni Ewropea. Iżda issa l-Kummissjoni Ewropea qed tgħid mod ieħor. Gavin Gulija sostna li fid-dawl tal-fatt li l-Oppożizzjoni li kienet infurmata u lanqas ikkonsultata fuq ir-rapport li l-Air Malta bagħtet lill-Kummissjoni Ewropea, il-Gvern għandu jiċċara x'verament ser jiġri. Gulija qal li r-rapport tal-Kummissjoni Ewropea huwa ċertifikat mhux sabiħ għal pajjiżna u jitfa' dubji serji fuq it-tbassir tal-Gvern. Mod partikolari dwar il-projection tal-gvern illi l-market share tal-Air Malta tikber b'5.6%, mentri l-Kummissjoni Ewropea qiegħda tgħid li dan mhux possibbli anke meta wieħed ikkunsidra li anke l-Eurostat qiegħda tipprevedi li l-growth se jkun hemm tkabbir se jkun hemm ta' wieħed punt li. Fil-waqt li saħaq li l-Partit Laburista jrid li l-Air Malta salva, Gavin Gulija qal ukoll illi li kieku rapport sar tajjeb mill-ewwel kien jiġi frankat żmien essenzjali f'dan l-istadju. U għalhekk xi ħadd għandu jerfa' responsabilità minn issa tal-proċess ta' dan ir-rapport. Iżda reazzjoni ta' Tonio Fenech ma kienitx waħda ta' responsabilità. Però naħseb illi meta nara rapport bħal dak li jesprima ħafna tħassib, nemmen il-Ministru għandu jxammar il-komma u jibda jaħdem sabiex jagħti risposti għal dubji li esprimiet il-Kummissjoni Ewropea. Gavin Gulija qal li minnaħa l-oħra u pożittiv li l-Kummissjoni Ewropea għarfet li f'pajjiż fil-periferija tal-Ewropa bħal miegħu Malta, ir-rwol tal-Air Malta huwa essenzjali. Il-kelliem laburista hemm jgħid li tnaqqis tal-islos f'destinazzjonijiet varji jista' jaffettwa l-qasam tat-turizmu.